Father Robert. All right, Marco. Kif inti? Tajjeb, grazzi. Tajjeb ukoll. Laqgħdina hawnhekk. Nikkalmaw ftit mill-ġurnata magħġla u nkollna ċans nirriflettu ftit, iva. Illum ma nitkellmu dwar il-Vanġelu ta' nhar il-ħadd. Tal-ħaddi ġej. It-tieni ħadd tar-randan, ekku. Ġrajja partikolari li nkellmu anke meta konna żgħar. Ekku, hi fil-fatt hija ġrajja pjuttost magħrufa. U kull sena fit-tieni ħadd tar-randan nisimgħu din il-ġrajja li hija l-ġrajja ta' meta Ġesu jitlama tlieta minn sħabu, mill-bib tiegħu l-Apostli, fuq il-Muntanja Tabor u hemmhekk jittrasfigura ruħu, trasfigurazzjoni tal-mulej. Fil-fatta hawnhekk ġibt daqsxejn ikonek bħala. Ħalli f'idejja Father Robert. Ekku. Ġibtilna konna verament sabiħa. Iva. Turi din ix-xena appuntu ta' din id-ġrajja. Hekk forsi jista' jkun li kulla minn ma samaħħiex din l-istorja. Ġesu jitla ma' tlieta mill-apostli tiegħu fuq din il-muntanja. Fil-Bibja l-muntanji huma dak il-post fejn Alla juri xi ħaġa dwar innifsu, jew jikkomunika xi ħaġa. U hemmhekk f'daqqa waħda l-apostli era u jinbidel, jibda jiddi. Is-sura tiegħu tibjat b'mod ġifieri li jiddi, qisu x-xemx hekk, u jidru żewġ figuri ħdejh, Elija u Mose, żewġ figuri mill-Testament il-qadim. Ekku, ġra turina xi ħaġa qawwija li fl-identità ta' Ġesu m'hemmx passat, prezent, futur, imma huwa biss prezent dejjiemi. U fil-fatt minn ħafna affarijiet li semmejt diġà, semmejt il-fatt li l-muntanja huwa posta ta' fejn Alla tkellem fil-passat u anke għalija jfisser jisum moment ta' riflessjoni. Ta' kuntatt. Ta' kuntatt. Ekku. Il-passat mal-prezent mal-futur. Iva. L-element ta' tal-bidla. Il-ħin jiqaf, il-ħin jiqaf, fejn wieħed anke aħna. Naħseb minn ġieli tara fuq xi muntanja jsib ruħu f'dak is-skiet, f'dak il-kobor, huwa post fejn wieħed jiġi ħafna f'kuntatt miegħu n-nifsu. Fil-fatt l-hemmhekk nixtieq nieħu riflessjoni li dawn l-apostli li jaraw il-Ġesu differenti milli kienu mdorrin jarawh. Tant jaraw differenti li daw jitħarbtu, jitfixklu. Ekku. U jaqgħu fil-fatt. Fil-fatt anke fl-ikona. Fl-ikona ktidher jaqgħu lura b'ċertu biża'. Hija simbolu ta' kif tixxejkjhom minn ġewwa biex ngħid jekkux. Imma fir-realtà qegħdin jaraw li Ġesu minn hu. Mhux qed jaraw l-Ġesu differenti jew li jien naf personalità differenti huwa hu. Su meta jkollok iċ-ċpar u f'daqgħa waħda qisu kollox iċ-ċar u tara ċar jew anke lajk kollok li tal-mu. U tgħidok b'sorpriża xi ħaġa bħal dik toqgħod tgħidok b'sorpriża. Dunajt. Ekku. L-ċaġel, jim minnom Pietru jgħid, ejja nibnu tlettinet, intellaw tlettinet, għalik għal-Mose u għal-Elija. Għalfejn għala, x'dik hija xi ħaġa dejjem passjoni. It-tin dejja xi ħaġa li tagħti idea ta' waqfin, hija tivvjaġġa u tieqaf. Issu qed irid jibni daw it-tinet għal Ġesu, Mose u Elija, ġifieri irid iżommhom hemmhekk. Irid jeħel ma' dik l-esperjenza. Li ma kienx il-waqt. Jixtieq li ma tispiċċa. Ekku, ekku. Aħna minnha tagħna tajjeb li nidħlu fit-tinda tal-qalb tagħna iżda. Għaliex biex aħna wkoll narfu aħna minn aħna. Li hija l-essenza ta' dak li ngħidulu l-meditazzjoni, l-eżerċizzju tal-meditazzjoni. Li huwa eżerċizzju li jħodna sa mill-qedem tal-Kristjaneżmu. Iżda hu eżerċizzju li anke reliġjonijiet oħra għandhom. Ekku. U nazzar dan jgħid ukoll mhux biss reliġjonijiet iżda llum il-ġurnata diħla aktar popolari bħala prattika anke ġifieri lil-in mill-aspett reliġjuż sib sportivi li hawn il-meditazzjoni sib atturi. Diħla wkoll f'ċertu pajjiżi fl-iskejjel ta' tfal. Qegħdin naraw qed tmur oltre mill-aspett reliġjuż. Sinjal li hemm bżonn għalih u għandu benefiċċji li ħajjinek mhux biss fl-ispiritwalità tiegħek imma naħseb bħala bniedem holistiku le. Ekku, ekku. Iva, xi ħaġa li tpoġġina fil-kuntatt mal-ħajja fir-realtà minkejja li l-eżerċizzju fin-nifsu jidher li qed iwaqqafna mill-ħajja, ċe qegħdin nifqu f'mument fil-ġurnata
unqodu kwieti, ma fil-realtà il-frott ta' dak l-eżerċizzju ħajkun li ħankun iktar preżenti fil-bqija tal-ħajja. Ma ċiċ ħares li ħafdej dak il-moment biss? Le, u nagħmlu żbalji kien fitxu li nifukaw fuq dak il-moment, anzi, dak il-moment li qegħdin nagħmlu aħna l-ewwel nikkalmaw il-ġisem tagħna għalranka il-mod kif inpoġġu bil-qiegħda, il-posture, in-nifs kif niħduh. U bdew nikkalmaw ukoll il-menti, l-aspett mentali. Nikkalmaw il-sibijiet. Il-sibijiet ħajbqgħu jiġu. U ma rridux niġġildulhom li rridu nagħmlu bażikament nirrikonoxxu li qegħdin hemmhekk u waħedhom jitilqu. Ġifieri taċċettahom għax ħafna drabi jkunu kelma aktar. Prova letteralment tkeċċih il-barra minn. Eżatt. Imma dak qed engaging with. Ma trix taħmel, iktar ħa taħseb fuq. Ingaġġaħ biex għallur inta tibqa' taħseb iktar f'dak il-ħsieb. U dak huwa żball. Iktar ma tixtiequ jitlaq. Iktar ma tixtiequ jitlaq mentri tirrikonoxxih, tinduna li qiegħed hemmhekk u taċċettah u ħajtlaq waħdu. Għax mhux ħajbqa' jkun ta' distrazzjoni jekk taċċettah. Kif qed ngħidu, ma rridux naħsbu li jien forsi tagħmel 10 minuti 20 minuta nofsija meditazzjoni. Tgħid ma jinxin bidel fija. Għax dak il-ħima ħa tara xejn aktarx. Il-frott ħa tara matul ġurnata. Kemm iktar tkun iktar irpużat, ħa tkun iktar kalm, fl-istess ħin tkun iktar effiċjenti f'dak li supposti qed tagħmel. Ma xi qed iktar f'kuntatt miegħek innifsek. Issa aħna tgħid x'għandu xi jaqsam madam ar-reliġjon ma' Ġesu. Għax għana bħala nsara, min semmejt l-ewwel li reliġjonijiet ukollha anke lil-hinn ir-reliġjon. Hemm din il-prattika tal-meditazzjoni, m'aħna l-partikolarità tal-meditazzjoni stranija hija li din dan l-eżerċizzju qegħdin nagħmluh bħala parti mill-ġisem ta' Kristu u li huwa diġà qiegħed fl-eternità kif ukoll fil-preżenza ta' Alla. Konxji li hemm preżenza, li aħna mdawrin preżenza, li qegħdin ġo preżenza. Xi ħaġa kbar minna. Xi ħaġa kbar minna. Hija eterna. Ekku. U din hija l-partikolarità nisranija. Imma kif qed ngħid, jiġifieri mhix kwistjoni ta' li fil-meditazzjoni nħoss ħanħoss xi tixtix minn ġewwa xi ħaġa spiritwali jekk li ħanħoss ta' dan le xejn minn dan. Il-frott ħa narah fil-bqija tal-ħajja meta din tidħol isir dan l-eżerċizzju jsir parti minni. Kemm ninduna kemm iktar ma ninduna jien minn jien, għax qed nara li l-nifsi fid-dawl ta' Ġesu, iktar ħankun kompassjonevoli ma' ħaddieħor, ħajkolli qalbi tajba. Nażżar dan jgħid mhux biss mal-bnedmin imma mal-bqija tal-ħolqien kollu, anke mal-annimali u mal-pjanti kif ħanġib ruħi. Ħan irrealizza li ċertu problemi li kont forsi nġibhom bi kbar qabel ħa nkun iktar nieħodhom iktar f'perspettiva ġusta li dawn ukoll ħajgħaddu. Għal ma jgħaddi l-bqija tal-affarijiet l-oħra. Ġifieri, nibda nduna b'din il-bidla. Ħajkun hemm effett, u l-effett mhuwiex dak il-ħin. Ekku. Bħal mewġa ta' sal. Eżatt, mod gradwali. Ekku, naħseb ħafna drabi, naħseb dak li jiġġiena, ġifieri, jekkux mill-att reliġjuż u anke mill-att ta' saħħa mentali li ħafna drabi jiltaqgħu wkoll. Iva. Naħseb tintilfu ħafna f'moħħna, ntilfu fi ħsibijietna. U allura nagħmew, litteralment nagħmew dak li huma madwarna. Ekku. U l-eżerċizzju tal-meditazzjoni ħajjina biex innaħħu dawn l-illużjonijiet li jkunu f'moħħna għax jisna bl-Ingliż il-kelma ruminate. Eżatt. Irridu nifhmu. Eżatt. Rajt kwotazzjoni dal-aħħar fuq il-medja soċjali fejn rajt li we suffer more in imagination than in reality. Li aħna mbagħad iktar fl-immaġinazzjoni, fil-ħsibijiet tagħna. Għax nimmaġinaw għajdu. Mumiex reali. Eżatt. Mill-li fil-realtà. U kollok tkisser dik il-ħsieb u taffaċċa l-problema tinduna ma kienx kbir daqs kemm moħħok. Allura biex naqdu ma' trasfigurazzjoni il-mod kif l-post li jaraw il-Ġesu u kif inhu fir-realtà sħiħa tiegħu, aħna naraw li nfusna fir-realtà aktar profonda tagħna. Kemm ħaġa sabiħa, kemm ħsieb sabiħ li. Ġifieri biex nikkonkludu. Kif il-parir tiegħek, speċjalment aħna ġimgħa tgħinilu,
kanu dimo bedi xiranda, nu sta ġewa sanna fit-tini ħadd. Kuna semmejna li irranda nu għazmi ta' preparazzjoni, għem it-tlet. Semmejna ekku dawk it-tlet kolonni għednilom il-karita. Eżat, għedin il-karita tal-talb. Il-talb u s-sawm, eżat. Kif nistgħu nżewqu flimkien pari li tista' tagħti lilna l-kol? Nara, dawn huma wkoll tliet prattiċi practices li ħa iwasluna, jresquna aktar biex inkun iktar disponibbli għall-meditazzjoni. Ġifieri kollha din ifakruna li fl-ħar mill-aħħar dan li qegħdin naraw immissu ħajgħaddi iżda alla le. Aħna qegħdin falla, aħna m'aħniex ħanaddu l-identità tagħna mhix ħadd tispiċċa. Qed inbidel trasfigurazzjoni iżda mhix ħadd tispiċċa. Is-sawm ħaj kif semmejna l-aħħar darba jfakkarna li m'intix marbut mal-ikel, m'għandix bżonn l-ikel. Il-karità tur tiftaħ li qalb tiegħi għal ħadd ieħor. U permezz tal-meditazzjoni nkun iktar bajnina miftuħin biex nistgħu nagħmlu diki kollu. Frater Robert, grazzi tal-riflessjoni oħra differenti li iżgħu ħafna affarijiet flimkien, ġifieri għal minnu spiritwali u forsi minnu inqas, l-affarijiet b'xi mod jiżewġu, jiżewqu flimkien. Frater Robert, grazzi ħafna, grazzi tal-ingrazzjak. U fisem tal-spettaturi aħna ħarqanin li nerġgħu narawk ġimgħatejn oħra. Thank you, Marco. Grazie, Hafna.